Sa ftit snin ilu kienet titla' fuq il-palk biex tikkonvinċi għaliex is-sieħeb tagħha għandu jmexxi lil Malta. Illum qed titkellem fuq il-mikrofonu biex tħeġġeġ iż-żgħażagħ jitilqu minn Malta. Din hi Kristina Ketkuti, sieħba ta' Simon Busuttil, li bih fit-tmexxija l-Partit Nazzjonalista sofra waħda mill-akbar telfiet elettorali, kien biss Bernard Grech li sofra telfa ikbar minn tiegħu. Ketkuti kienet qed titkellem f'attività ta' Occupy Justice. L-żgħar għandna ngħidulhom le, m'hemmx għalfejn tiġu hawn tipprotestaw magħna minflok qabdu l-bagalji u itilqu minn Malta issa. Din mhux l-ewwel darba li Kristina Ketkuti ibbinat lil Malta u saħansitra lil Maltin. Fost oħrajn ftit ta' xurilu qalet li l-Papa m'għandux jiġi f'pajjiżna għax għandu jiġi biss wara li skont tal-ewwel il-Maltin isibu ruhom. Dan bħal kap nazzjonalista Bernard Grech li propju tpoġġa fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista mill-fazzjoni tas-sieħeb ta' Kristina Ketkuti. Grech dwar iż-żjara tal-Papa kien sostna li l-Papa iktar għandu bżonn jiġi Malta jekk jirbaħ l-elezzjoni l-Partit Laburista għal skontu t-tabib irid imur fejn hemm bżonn fejqan. Anzi, jekk jerbaħ il-Labor iktar għandu bżonn jiġi f'dal-pajjiż. Hekk naħseb jien. Aħna nemmnu li t-tabib jiġi. Aħna nemmnu li t-tabib jiġi meta jkun hemm bżonn għax għandu bżonn il-pazjent, mhux hekk? Fil-kitbiet tagħha Kristina Ketkuti fl-aħħar xhur attakkat ukoll il-bosta persuni fosthom il-President ta' Malta George Vella u anke s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Fil-fatt dwar il-Professur Charmaine Gauci Kristina Ketkuti qaltilha li wara sena ta' ħidma tista' tmur tixrob ix-xampanja. Intant fost kelliema oħra f'din l-attività kien hemm Alessandra Di Crespo li fil-mira tal-attakki fid-diskors tagħha kellha lill-Prim Ministru Robert Abela.